Gvern Nazzjonalista se jkun impenjat biex jagħti l-għajnuna lil min irid jinvesti fi djar tal-anzjani li joffru d-dinjeta. Kien dan il-messaġġ li wassal kmien il-ħamis filgħodu il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg meta ngħata merħba mill-isbaħ fir-residenza tal-anzjani Roseville f'Ħattart. Flimkien ma' tmexxija ta' Roseville, Alex Borg seta' jara mill-qrib is-servizz ta' kwalità li jiġi offrut lil 166 resident ta' din id-dar li tinkludi sezzjoni id-dedikata lir residenti li għandhom id-dimensja, post fejn jistgħu jirrilassaw u jilagħbu xi logħba, kappella kif ukoll ġnien. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista min-naħa tiegħu tkellem ma' kull wieħed u waħda minn dawn ir-residenti, kif ukoll ma' uħud mill-ħaddiema ta' din id-dar fejn saħaq dwar l-importanza ta' viżjoni fis-settur tal-anzjanità attiva. Tara s-servizzi li jingħata lill-anzjanità tagħna li apparti mill-viżjoni jkollok l-active aging, sabiex inti l-anzjanità tagħna tagħtihom id-dinjità, ikun hemm l-empatija, tagħtihom il-kura u l-għajnuna fl-aħħar ftit żmien ta' ħajjithom u hija xi ħaġa li jiena bħala gvern alternattiv qed naraw li nkomplu anke bħala gvern permezz ta' PPPs nagħtu l-għajnuna dawn il-persuni li jridu jinvestu f'dawn id-djar sabiex naraw li jkollna standards għolin u jkollna ċertu livell ta' għajnuna u care lill-anzjani tagħna sabiex verament ikollhom iktar dinjità fl-aħħar ftit żmien ta' ħajjithom. Din ir-residenza li nfetħet fil-2010 fil-preżent timpjega 130 persuna. Roseville tagħmel parti minn Care Malta li tospita 2000 resident u timpjega 1700 persuna. Net News tkellem ma' James Xriħa, il-kap eżekuttiv ta' Care Malta, li semma l-importanza tal-laqgħat bħal dawn. Ovvjament huma importanti ħafna għax inkun qegħdin nuru wkoll ix-xogħol li qed isir min-naħa tas-settur tal-anzjani mhux biss ovvjament lill-kap tal-Partit Nazzjonalista iżda wkoll lill-pubbliku ġenerali. Aħna bħala Care Malta nifhmu apparti li għandna djar tal-anzjani nifhmu wkoll ħafna l-integrazzjoni tad-dar ġewwa l-komunità. Fil-fatt hawnhekk ġewwa Roseville huwa wieħed mill-ewwel djar li ftaħna d-dar kollha l-komunità. Fil-fatt kellna xi anzjani li mhumiex residenti hawnhekk u li kienu hawnhekk preżenti llum biex jiltaqgħu wkoll mal-kap tal-Oppożizzjoni. L-integrazzjoni hija importanti ħafna llum il-ġurnata għax ovvjament l-anzjani qed jiltaqgħu l-anzjani residenti qed jiltaqgħu wkoll ma' anzjani li ġejjin mill-komunità. Għal din iż-żjara Alex Borg kien akkumpanjat mill-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Perċi Kalaxxone, ix-Shadow Ministers Paula Mifsud Bonnici u Janice Ketkuti, kif ukoll mill-kandidat Paul Mazzola.